L-istar candidate tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Agius der skomdu għall-aħħar meta faċċat mistoqsija dwar dikjarazzjoni fil-Parlament li kien għamel u li turi l-veduti estremisti tiegħu kontra l-ugwaljanza. Dan hekk kif kienet jiġi mistoqsi minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet huwa dieħel il-Parlament. Il-ġurnalista dan l-istazzjon staqsa dwar dikjarazzjoni fil-Parlament li kien għamel Agius fl-2017 meta kienet qed tiġi diskussa liġi għall-ugwaljanza fi żwieġ, liġi li kienet imresqa mill-eks Ministru Laburista Helena Dalli. Fil-fatt, Agius dakinhar kien qal li liġi kif imresqa tneħħilu dritt li wieħed isejjaħ lill-ommu ma u lil missieru pa, dan minkejja li 7 snin wara iż-żmien altru milli taħ raġun. Flok jum l-om ħajbda jkollna jum il-persuna li welditek. F'din l-assurdità qed iġġibu lil pajjiżna. Madankollu, malli One News staqsih dwar din id-dikjerazzjoni li kien għamel, Agius qal li mhux hekk kien qal. 6 snin ilu qed inti li ovvjament Mother's Day nistgħu ma nibqgħux niċċelebraw. Ħadd li ġej Mother's Day. Jiddispjaċik li kont qed dakinhar? Ma ċekk. Hekk qed. Mela s-sekjaċattum badi għakellimni. Hekk kif Agius mera lill-ġurnalista dan l-istazzjon, anke l-medja indipendenti rrapportat din l-aħbar minkejja dak li qed jgħid il-kandidat u d-deputat nazzjonalista.